grammi u miġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell. Importat ħaffef ftit għandi 700 sena biex nasal id-dar. Mux kemm għandi insuq sinjur. Biex nispiċċa nlaqqaċi kamera, jew nibla xi ħajt u nispiċċaw ma naslu mkien. Fidejk mela, aktar ma tasal malajr tkun qed tagħmel grandissmu pjaċir. Għajjin mejjed. Vjaġġi jibes. Twil. Koj, torqod liġ ta' Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Għaddisa Marija umma Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Ġesu, ejn il-papa biex ikollu vjaġġ tajjeb. Ejja ġej, sejt warajja. U biex iġib li xi ħaġa sabiħa. Ivej issa hija raddu salib ħatorqdu. U ejja ma nistennew ftit ieħor. U le sabiħ għax naħseb kellu xi delay fil-flight il-papa. Samba tara ħada fil-ħodu tajjeb. U ntaħseb li l-papa qed jistenna dak biex jara x'ġablu. Mhux ankien trid tara x'ġablek meta ċempel. Għatnejn ux vera biex tara l-papa u biex tara x'ġablek ukoll ux vera sabiħ. Le l-aktar lil papa. Giddib.
Xilaq ma ġabilkom xejn issa? U ejja ma veru. Forsi din id-darba ġab xaġa l-mamma. Mux sew dejjem iġib lilna biss. Jisħej. U ma tarax li papa se jinsikom? Ejja, roddu s-salib ħatorqdu. Ejja, orqdu. Psst. Int mux l-papa għad tistenna. Affitta. Ejja, orqdu issa. Istra kif ġejda? Da jaf xinu jgħamil kollu turisti miegħu. Wara, jsir. Ups, sawek għamilna mister. Ġara. Xididu jiġri? Daqsek ħanħafu? Ġejjin warajna, Min? CID. Ħanina u ikunu daw dejjem jaraw il-min ħajwaħluh. Mela l-fejn ix-xafek għaddejt minnaw. Xiex? Mux aħjar ta' faslu mela. Oj, insew jew. Mux hekk ħabib. Ara ħanitfa' mal-ġemp għax jekk joħdu l-liċenzja joħdu li ħobżijien. Ma jidirlekx li kont għaddej b'naqaspit, għandek il-turisti? Malti. U attent ħabib, mux għax tara triq vojta ta' buza. Tini waħda dokumenti. Raymond Falzon, Skont l-ID karzer. kont għodħal ormi ma ta' kont fall. Iva, Intix tarafni. il-qaħbeċ Silvio. Silvio Grek, ux. Kolni kem jien. Konna l-iskola fl-imkien tiftakar. U l-mużew ukoll. Da zgur. Jgħaddi żmienux. Ilek bit-taxi. Mux wisq, għax kom tal-linja qabel. Umbat meta ġew l-arriva, lib bit-taksi. Allora fejn toħod. Hemm għadni ta' in-naħa ta' San Bastian. Estrale, ma tażżewwex tlaqt jien. Ħares il, ma tax nistandum ta' għax is-senjora du ġej minn barra. U mid-dera xejn ma qiegħed sew li ma jmurx jaqla li jimli li hemm wara. Titnejlek x'namlu. Meta dan morru neħdu f'nixkun birra fl-imkien. Tinqa' n-numru tal-mobile. Anzi, ngħidlek x'namlu, fittixni fuq Facebook. Illum il-ġurnata mhux mala jissibu bniedem. Iva, ta' nfittxek. Umbat nibatlek. Suq rej. U moħħok jem. Għax kiku għabdek ta' trafik konti blaħħa. Narak. Għanna morru siħbi. Qed tara kif ma domniex? Kellek fajt tajjeb. Kif marru l-affarijiet l-għanda? Nħossni għajjien. Nwasalt l-airport u rajt li kien se jkun hemm delay għadġi ġejja tiegħi aktar ma kont għajjien. Għajjejt nistenna l-airport. Għamillek ftit tikolejt, għamilt naqra s-silfon ġini tajjeb. Insaħħallek ftit. U le tagħmel xejn għax inkun hemmhekk ħadd xi ħaġa u nħossni tajjeb. Jien għamillek ftit kafe mela. Inti ħadd? Iwa l-ħat jien, ħanamillek. U le tagħmel xejn ara. Issa kemm noħroġ xi affarijiet mill-bagalja u nidħol norqod għax inħoss inkisser. Uħallik minn bagali. Sambat nirranġaw għada. Le għandi xi dokumenti ta' ordnijiet, irrid noħodhom mija għada, ma rridx ninsihom. Brian. Okej. Diħla norqot jien. Għandux. Mhux sandu. Xejn noħroġ ir-regali ta' tfal ħalli għada kif iqumu jsibuhom dejn is-sodda. Good night. Dal-waqt ġej qalbi. Intorqod.
Dal-waqt inkun fdejk qalbi, sibtek diġà rqatt. Poġġitom l-għodin is-sodda. Taf kemm damu jistennewk ja ħasra. X'ġibtilhom hekk? Issa romada, is-sorqot. Good night. Lovely. Isma' da diħel il-ħanut int. Żgur. Mela tinsiex tista' tjella l-alarm. Ħalli fidi. Kara, u għaw kienet batitli Kristin li t-torqot għand fjona. Mux jim timbasta għatti ċempilla, ma jtlekx taħat ibatlek. U jien nafdan iġenninni jien. Basta bil-mobile. Liħor kien tajjeb, sempliċi, mux dan kollu gaġitzu nejk. Ekku għotajdila l-Kristin, daqskem damet ħabber rasa se tixtrilek, xinċej ma joġbok. Sabiħ, imma ma joċċa li jgħja ħasra, daw iż-żaza għandikun jasbu li ħana tulit nefis minn il-gadgets bħalhom. Jien meta rajt l-ewwel wieħed bellaħt. Telefon bla wire. Tiftakar daqs kien fihom? Jisom gwardarobba ruħi. U dom taħsibajn biex tixtru wieħed, xkonna narawhom iżżis meta kienu jgħaddu bil-mobiles f'idejhom. U llum it-tfal kollha bihom. Isma', hemm xi żewġ gallettini jitħi. Isma', int għandek xi ħaġa llum? Xejn speċjali. Kemm immur inbiddel dik il-libsa ta' Kristina, ġibetha sajż iżgħar. Jien ma nafx tkun qed tipprova meta tkun waħedha dik it-tifla. Allura x'ma taqbadx tmur sant it-tabib u tgħidlu x'qed tħoss. Mbagħad immur. Isma' ħax tgħidlek. Basta toqgħod teqra tutumli li rasi, bad umur ħateħlisa u sserraħ rasek ġewja ħasra. U mhux dejjem inħossa. Naħseb qed niffissa. Tanti li nisma' fuq dik u fuq l-oħra. U tisma' u tibqa' ma trix tmur. Ara, għamel appuntament, x'in niġi mix-xogħol immorru flimkien. X'jista' mhux jgħidlek ġejta xejn, għax kellna 12 euros. U issa nara. Forsi mbagħad naqbes qabża. 8 kif għadhom ma ċempilx dak. Mhux soltu tiegħu? Jien jekk naf bibnien puntwali dan muħat ħlif brajn għat-tard. Dak jekk ma jkollux arloġġ jispissja. Isma' l-aħħar darba qalli li inti qedlu li daħat kollha aħħar darba li ħajġibilna, vera? Għax qalli li ħassiblu xi ħadd ieħor. Lil Brian għajdlu la taraħ li jien niddettalu meta tkun l-aħħar darba u mhux hu. Isma' ma mmorrux il-posta s-soltu aħna fred. Da forsi qed jistenni hemmhekk u ma se jċempelu. Le ma tmorru mkien. Dak dejjem ċempel qabel. Intkom bekk jew hekk fejn tkun fejn tmorru mela. Issa jmisna l-appartamenti għax il-lokanda tlaqnija naqra. Baqa' xejn xogħol hemm? Kisi kważi lest, issa jmiss it-tibjiet. U tal-madum kif inhu sejjer il-bathrooms mixin? Ma daqsxejn għajjien. Ħażin jekk hu għajjien. Seffikas inkellem il-lanton ħalli jieħu ħsibu. Jinetlu, hemm data fuq rasa sakemm illestu. Tindaħlux intom. Ħallu lill-lanton jitkellem u fuq il-ħaddiema. Marret il-ħadd jaħseb jew jidduna li għandkom nitfarja għandkom. Tridu tidru l-inqas intom hawn ġew. Xbajt nivvinta stejjer li toqgħu tagħmlu li x-xogħol id-dar meta ma tkunux hawn. U mendi tisma' min ipespes illi intkom qed tiklu ili sew għaddejjin tajjeb. Xej, u ma jafux kif dejjem lilkom it-tnejn nażen. Dak għax aħna ħabrika, Sur George. Tidru minn ma jiexkom ukoll.
Qasadni missierek dallej. Dak il-mobile ma jistax jidraħ. Ma ngħidlekx kemm qed iċempel nies biżbal. U intu kol tal, aktar ma tikkomplikat sibtlu. Naħseb qed jissatisfiju għal-moment li kellu l-birthday. Imma mhux biżbal ċempillekux. Jien hekk ħsibt ukoll. Imma mbagħad qalli li ma raħx il-messaġġ li ser niqbandek. Kemm nikgustaħ. Iħobni lili ta' Ijwa, kull meta nkun ħieġa ma' Fiona, nejlu isma' jiena mhux Fiona biex il-ħabiba tiegħi ta'. Aħjar hux ħallik tagħmilni l-maid of honor issa. Dak la se tgħidlu ser jiġġennen kri. Diġà qed nimmaġina ħtila fuq l-art tal-mija kif kemm jiflaħ. Lollu, int kemm tiġri. Mhux jien missierek, m'għandux bejk. Għax tiegħek m'għandux bejk naħseb. Ejja, ma inti differenti u kri, inti iktar daddy's girl. Baqalu mela ta' Biex tiżewwiġlu? Le, biex ikun jaf. Waj, ma kemm int l-antika ta' kultant. Mela Joseph ma nafx kemmilu li qallhommu. Missierek omok ma jafu b'xejn. Asli bdejtu l-bieraħ, wara ma jkontattilhom Robert. Ma inti biex iddaħlu għawġew. Għacċiki ċiki. Tali, bela. Ajma, min jaf xraw da saqqijiet jasra. Għajd li sira ta' mħabba siebi. X'ħassejt fuqek, Kummedjanta ta' Aw qalbi. Thanks. Issa mbagħad ċempilli ħalli tajli joġbuhom xi rigali li ġibtilhom. Sra sta jistennejtu l-qomu ta' taf kemm għam jistennew kil-bieraħ. Kemm dejjek minni xogħol illumejt, ma stajx tħall ftit tard. Kif mort l-Olanda jgħid? Ma dak tas-soltu biss il-tajt. Insomma kif tkun hemm dejjem titkellem ma' oħrajn, meta qisu dejjem nitla miegħu, allura mhux se nitilqu hekk kif ġibu laħu. Dan hu jkabbar imma għax ma qbadx kaptu kif taħdmu ta'. Le, sempliċi ta' da daqsu l-pitkali hawn, insomma, mhux eżatt. Speċi ta' auction, da inti ma tixtrix direttament minn min ikabbar il-fjuli, dawn jieħduhom f'dan il-post issa tinta kbira, ġieli orejtek ritrattijux. U jkun hemm min jinnegozjahom. Inti tażel il-lott tiegħek, tħallas u tieħdu jew jesportaw fil-kastana. Allura ma fejn toqgħod titla' kull darba jgħid. Ma kontx qed is-sena l-oħra li qallek kemm titla' darba biex tara l-proċess u daqshekk. Ma nafx ma stajx bqajt iġġib mill-Italja biss kont tibgħat il-Pawlu bil-van. Ma dak meta jkollna ordnijiet urġenti inti taf aħna ma nkabrux fjuri bil-kwantità. Jaqbilli nżomm naqra relazzjoni tajba miegħu il dan. U x-xogħol kif inhu bħalissa? Issa qiegħda fl-okkażjonijiet San Valentinu, Mother's Day, etc. Mill-bqija tiġijiet iżommuna. Anzi, kienu qalu ħajinqataw. Mhux jinqataw. Mhux tal-li ma jinqatawx, tal-li aktar jivvintaw affarijiet. U aktar ma tolli l-prezzijiet, aktar jgħidu li inti tajjeb u jibqgħu jiġu. Ma kultant ibelħuni jien hekk kif l-affarijiet inbidlu f'daqqa waħda. Fi żmienna 4 bukketti l-Knisja, 2 fis-sala u għajja ħammorru. Ma aħna mhux hekk kellna mela nsejt xi ġmil ta' fjuri kellna jew. Alla ħares lewx. Imma llum anke tsuntirim lew bil-fjuri. Insomma inti ma tafx għax ilek ma tiġi l-ħanut. Taf li xarilu kellna dik li ridet prova bil-bukkettux. Qalet li kellha bżonnu għall-aħħar fitting tal-libsa biex tara kif sa jidher magħha minħabba r-ritratti. U ħallihom jivvintaw u aħna nivvintaw magħhom. Muta. Ħallimur nistaba ta' parsi diġà tlaqt. Fejn dadi mami? Telaq hi mara x-xogħol. Uff, tiġa, aħjar qajjimna qabel telaq. Thank you, daddy, kemm sabiħa l-libsa. U thank you, tati, u koll. Thank you very much, daddy. Tara, ux. Isma' jiena smajt li xi ħadd kienet jistenna r-regalu mhux il-papa. Jason. Oqgħod kwieta antipatika. Qalbina ħammur nagħmel telefonata u naqbad immur għax jien xogħol mhux bħalkom. Bonġu braj, x'kintom daqshekk ma' ċempelt ħabib? Sorry? Skużani, signorina. Iva, jienu? Mis-saksisa, kif għandna kollu sew? U da żgur li ħajkun lest. Da żgur. Aħna għandna reputazzjoni x'nipproteġu. Kull minnu klient tagħna jista' jgħidulek dan. Inti fuq il-kuntratt għandek ġimagħtejn oħra jkun lest.
U tħabbilx rasek, ġimagħtejn oħra b'dik id-data ħajkun lest. Mela le? Jekk kont tittawallu l-post tgħidli ta' niftehmu u mmorru flimkien. Iva. ċemplu lu fuq il-mobile forsi taqbluh. Iva, mis-saksisa mela le, tista' tmur meta trid. Il-ħaddiema hemm qegħdin jiġifieri jiftħulek huma. Iva, bħalissa hemm il-ħaddiema u ftit jiem oħra ħajkun hemm il-mastu tax-xi jpoġġu l-art. U qed ngħidlek mis-saksisa ħajkollok faqa ta' art tistri timxi fuqha. Kollox skont l-specifications li ftemna fuqhom. Iva. Mument wieħed missa xanti telefonata oħra. Grazzi. Għajdli mandi. Iva, lilu kontet nistenna. Għajdlu jżom daqxie il-linja sa' kemm għandi klijenta fuq il-linja l-oħra neħles minna. Ta' ċempel sa' fl-axħar. Skużani, mista. Mela le, tista' tmuru tieħu lil min trid. Ta' żgur. Jina nista' naqdik f'xi ħaġa oħra? Kollha sew. Nibqa' hekk ikollok bżonn ċempil li dejjem hawn qiegħed jiena. U selli li għall-prof, se? Ciao, saħħa. Bonġu braj, mhux soltu tiegħek tittardja. Kif inidi? Kien hemm delay u bqajt rieqed. Ara ġbin, f'dawn l-affarijiet m'għandniex skużi banali bħal kien hemm delay u bqajt rieqed. Darba oħra għamel il-mobile ħalli tqum bih. Kif inhi? Le, braj, għalissa nsija dik il-biċċa xogħol. Għadni ma sibt il-ħadd li joħodlok postok. Brian, my friend, ja ħasra. Kemm ħandumu nirrepetu dan l-istess diskors u taf li niddejaq nirrepeti jien. Jien niddettalek meta koll l-aħħar darba u mhux int. Issa kellem il-ċinsu ħalli tiftijem jew fi xħinu fejn ħadd intaqgħu. U qis li din darba ma tmux għajnek bik. Hello. Hi. Kif int? Ejva. Sabiħ. Qed tara x'kemm iħobbok id-dadi. U l-Caroline ġabila. Iva, hija kisbaħ. Iva, bil-mod. Stenna, ħankellem il-mami. Bye. Ingrid, meta se nġibhom it-tfal? Għada? All right. God bless, See you. It-tfal. Wasal Brian ux? Iva, l-bieraħ. Mid-dera wasal tarta. Għax kienu mqajmin it-tfal, żgur kienu ċemplu li dak il-ħin. Jista' jkun l-Italja xi ftit? Madonna hekk qed isifer spissux. Xi tridu jagħmel Marta? Mhux ix-xogħol? Iva vera. Isma' inti sejjer sal-ħanut. Ma qallix. Probabbli se jidħolu mill-ewwel. Ma tfal qalu li se jmur. U jaf, is-soltu jgħidli minn qabel. Altru jrid ikun hemm xi ħadd li ċempel ma jiflax biex jgħidli minn issa issa. Iktar jien ukoll, ħaqqas biss taqsejta. Jenna forsi daħala jien u kont mullu daqsxejn inti. La ma qallix. Kieku rid kien jgħidli. Ma kienx jisħi jgħidli, jaf li nħu pjaċir imur hemmhekk jien. Issa llum noqgħod fil-bitħa ndur mal-pjanti tagħna xi trid tagħmel, mhux xorta. U inti Madonna titteħles minnu wkoll, jaqgħu beħsibek taħsel. Naħsel, u jisa noqgħod naħsel li ħin kollu Bernard kull waħda tajt. Naf, trid wisq int. Isma' qed ngħid. San sajru llum. Sajja xejn. Ara liħor, u niklu ġebel jew. Ara ħanejlek nagħmlu. Trid immorru nieħdu tfal u noħorġuhom nara, Inti ddaħħalni kif terraġuna. Meta jkunu ġejjin it-tfal tibda tirrabex ma jħallux kwid, speċjalment dak it-tifel iż-żgħar. U llum għax mhumiex ġejjin titmur għalihom. Mela noħorġuhom għada. Ħalli mmur sal-bitħajn. Qis li tixxotta saqajk sew. Emmi, sabik għax-xoqqa f'moxta biex tipprova taħsel. Toqgħodx tinkwita Marta, Issa jiena nbidder iż-żarbun fil-bitħa. Tinkwetax. Ekka. Ara, ħbibti xanna break jew għadna bdejniex? Le, sieħbillu madna ma bdejniex, tafx. Għattaw il-blat għedin ukoll tiklu jelu l-boss.
Ġejbit toħik donu ta' dal-ħodu. Ejja minna bella djem. Tiħu tajn Fred. Ewa għamel. Hops, s-soltu? Bellu. Mela bil-lest, mux għadna ma bdejniex. Għax illum aħna lant il-boss. Għax aħna l-favoriti tiegħu biċċa waħda niklu l-kirxa. Laqlu blaħ. Mela ħatit ma'kom is-senjura, Għada xini jivvinta s-Sur George, dejjem jivvinta. Sikwit nismakom tgħidlu sejrin għandu. Isma' la jieġi sawa s-sigarri ngħidlu nara jissib li xina ġob ta' noħod l-ħsib il-mara. Id-dar, nejta, id-dar. Ara jisimak xelu, jew tasallu, dak kollox jasallu tafx. Daħan ngħidlek għandek villa kbira ma taqaf qatt. Daqqa għandek il-pool, daqqa għandek il-bejt, daqqa l-bitħa daqqa ta' titindifa l-fireplace u ma taqaf qatt insomma. Daqqa tfarfira l-senjura, nismaħom jidu fija daqqa, Jemma nafx jena xogħol inkun qed naħdem. Bil-mod nazi falżon, hej, għajja ħallina fred. Isma, irrid niġi nkellmu naqa. Nara jaf xi flat jew appartament għal dak it-tifellandi, forsi jista' tirja ieħor. Issa aħna ma konux nafu Mux nistaqsuħ fil-kas. Se jistaqsiħu, inti mux passandek għall-uffiċċju għaw. U da s-Sur George li jiġi għas-sigarri għawle. Jekk ma jibax il-dik iċċaqa ta' segretarja jew xini? Mi, mendi. U issa jien naf jisimha Fred. Naf li kull darba li tidħolaw, kull raġel li kunaw jinsa l-ħobs u t-teli kollu qoddiemu, kull ħabbil sienu barra ras. Għanejdlek, nismaħħom jgħidu li iċabt fila xitnej Sur George. Jena ma nafx għamil il-Sur George għax dik affarijiet tiegħu, imma jekk ittini wiċċ mendita, mhux se naħsibha darbtejn. Jamlu natti ħammur l-em. Ħammur namlilkom ħija xed tistennikom is-senjura. Fej se nġbdu krim? Mor lejbet il-għajn tajt. U le nitilaw ktar il-fuq illum. Mela stajna għom nizjiet tard naħammuru l-fuq. Uwija, inti xaġla għandek? Mux il-lejla tintaqa ma' Joseph? Tibdiex ta' tħalli jikondizjonak? Ma tiċ tiltaqa illu. Le, għax Robert ġolsat minja lejla qasni taqaw. Aħna bil-bas sejrin. Issa nara l-mami u xħirġa, jek fil-kas nuħu taħħa. Dikak jew bek xorta ħadex stiħra ġifiri karozza ħattijeli. Mela issa mux issa qiegħed biss ħajkollhom xi rakkontaw imma kif issa karozza. Yes, x'għandek użaw, please. Roses kemm qed please? 3 euros. Imma skont kemm tieħu. Jekk fil-każ nirranġalek xi ħaġa. Għamil li bukkett ta' 6. Mela 18 euros. U hija nagħtihom lok 15. Mhux x'tista' terġa' tiġi darba oħra fil-każ. Mela level qalb kollha. L-ewwel darba li ġejt. Iva. Aw. Le, l-ewwel darba qed nixtri fjuri. Siba tal di tfajla numra ta' rusa xini? Biex naħlek ma tantx inni nafa. Birthday? Le, m'hemmx okkażjoni speċjali. Proset, hej, mak li raġel tiegħi romantiku daqshekk. Laqas qatt ma naf li ġab li fjuri. Insomma, qed nikdeb, xi darbtej għall-anniversarju, għax Valentinu jgħid li ma jemmix fiha. Ma dak għax jaf li hawnhekk imdawra bil-fjuri hux. Iva Dor, isma għandi għadja ħammur namila u niġi jekk xaħat tisaqsalija għajdlu li mussandu ma niġi l-ura. Tajjeb, isma intom kollu s-sowa għek? Iva, kollu s-sowa, no problem, tinkwitax. ħanaħrab, ħalli mandux ma jiġi. Ok. Sorry ta' imma l-boss u mussan ħalli jistenna. Le, ok, ma importax. Allura, x'isimma sabiħ? Christine. Oh, bħal tal-Phantom of the Opera mela? Christine. Ġieli rajtu l-film. Ejfa, mela. Nispera li ma nsibx fendem jiġi ħodjeli. U le, issib għaxtrila l-fjuri u tara kif ma t-tilqeċ. Għal-qalbu l-boss bik għawek, taf tbieħ. Insomma, ħjer bukket fjuri mill-liċi diamante, xaħġa nifranga għawek, muxek?
Ha, ċempilli, Robert ma smajtux. Mux jaqbat issa. Xiraq ħalih? Jondu ġbolla nis. Illum xinu? Le, mux l-ħar tax-xar, għax fl-ħar tax-xar invażjoni tal-anzjani kollu minħabba l-pensjoni. Ejdli, minux mort il-bank għax kelli bżon ninsarraf xi dollars Awstraljani, batatom li tsiti tal-berdi. Kien hemm kjusa barra, kienu ilhom fil-kexxu, u għattek mux ħanoqgħotaw xi sija nistenna. Hemm se jibqgħu fil-kexxu. Inti fil-kasti jom lejli u jien intihom ir-Robert u jibdu l-omlok. Daqshekk. Kemm ilu l-bank, Robert? Ifhem, ma nafx b'eżatt ma kemm ilhom hija jiżgur. Ommi tgħid li meta kienet żgħira bankiera x'taqgħet issir. U dak iż-żmien kien isir eżami, kienet tapplika nofs Malta għalih. Dak iż-żmien li tkun bankiera kienet xi ħaġa kbira. Allura, mbagħad kif saret għallima? Mbagħad kienet tmur privat għand xi wieħed li kien ħajjar assir għallima. Ma nafx kif ħanejlek għax għandha ras. Ifhimni ngħidu kollox, ma marritx ħażin lanqas, biss għandha l-vaganzi tas-sajf hu. U bħalissa ilha teqret. Qed tfaxx xi ħaġa f'sidira qalet. U jienu missieri tgħidx kemm inna nippruvaw nikkonvinċuha biex forsi tmur għand it-tabib, imma b'xejn ma semmaħħa. Biex tieħu painkiller, iżda ħadd tagħmel xi ħaġa kbira u tkun mawġa bluġieħ. Ara mbagħad, meta ngħidilha li qed inħoss xi ħaġa jien, tara tiġri sejra tagħmel appuntament. Baqa' ma wiġbek, Robert? Isma', inti qed li se tkun miegħu. Mela. Ajjur, Robert. Ifhimni, ma nistax ngħid li ajjur għax s'issa qatt ma naf li rid timmur x'imkien jew nagħmel xi ħaġa u ma ħallinix. Joseph jgħid. U jgħid li le, imma du skmieni biex inkun naf. Jgħidu li l-irġiel biżmien isiru għajjurin. Xi laqgħa ġi fiċċek? Mela ħażin tax ħajdu mifittex, jiena li jatlu miegħek qiegħda ma fejjadin ma tlux. Bella la vita, l-rusu sara fiċċekkijiet u tfajlaw tilaq ix-xemx. Ifhimni ngħidu l-verità, fl-aħħar tax-xahar u jsarfu x'ċek mhux jien.
il-grammi ġie miġġub lilkom b'xewqa tajba ta' SMS Insurance u Duracell. Mela ma ġibx naqra Hobbs, Manuel. Ejwa ta' ma bela kafe bisħan juhullum. Donni m'għandix ġuħ. Basta waqqafni konna l-estuwa bieċa xol. Malet ma trix tiekol jew. Iwa, sar il-ħin ta' mux tabxen għandi ġuħ ta' nama. Għas il-reġew ma xaħġu, kif kif ma xaħġu xillu. U issa nixelu. Ma. Inti għalek xaħġa, għandek xaħġa. Kemm int goffa. Ivintom ħatoqgħodu kwieti jew? U x'Caroline imbuttatni. Mhux hu mhux qed ħallini nipprattika. Ejja, u m'għandek xejn. U int kompli hemm. Mur f'kamartek int, itla'. Badna triq tal-iżla. Ifhem tal-età tiegħek hux. Suppost ma tal 50 mal-ewwel ibatu għalik. Insomma, aħna ħanaraw ftit intimtet. Madu fikri. X'ġara? Għetlek li ġara xi ħaġa? Iwa kalma ftit kellimtu. Le, mhux hemm. Telaq bissik illum. Dik l-istorja kollha mela, ma nistrieħ. Hija jaqbad ruħ. Għas id-dar mu jirrispondi. Tiġi miegħi marru sandu? Mela le, imxi. Xansur Brian, kif għamna dal-ħodu? M'għandix abtit paroli dal-ħodu. Neħilsu dak li għandna x'namlu nitilqu minnaw. Stajna tqajna x'imkien ieħor ta'. Aktar ma tipprova tinħeba, Sur Brian. Aktar ta' tifilajn. Isma' għandkom kollox bħas-soltu. Issa taqdux titilqu mill-ewwel. Tuni ċans nitlaq bil-karozza l-ewwel.